kundanna ċara minn nies tal-Gargur. Dak li ġara din il-ġimgħa huwa tal-mistħija. Il-Labor mar kontra rrieda ta' residenti. Għal Roberta Bela il-kunsilli huma biss logħba politika. Dawn huma biss ftit mir-reazzjonijiet illi tawna n-nies is-sibt filgħodu meta Net News żar il-pjazza tal-Gargur u tkellem ma' residenti dwar il-manuvra li bija l-Labor ħata fil-poter f'dan il-kunsill lokali. Moralment m'għandhomx maġġoranza. Ġifieri jena l-uniku triq li hemm għad-disgwit li għaw raħal. Għat mur għal-elezzjoni. Dan qatt ma nobsu li kellu jsiru nixtieq li ssir elezzjoni kemm jista' jkun malaj. Bħala pajjiż demokratiku għandi nemmen u nibqa' nemmen li dak li ġara l-Helen ma kienx ġust għax Helen telat bis-saħħa tal-Arawrin kollha. Kull min ivvotala dejjem ħadmet ilha 6 snin ħadmet mingħajr ma tara kuluri. Għax aħna dejjem gawdejna qatt ma kellna xi ngħidu ndafa, dejjem saru affarijiet, ġifieri nixtieq li ssir elezzjoni kemm jista' jkun malaj. U m'hemmx maġġoranza ta' 10 u 20, maġġoranza kbira hemm u kull m'hemm 10 xhur. Ġifieri jinaqru waħda jibsaw biex kompli l-4 snin li ġejjin mingħajr maġġoranza mbagħad. Li sar il-Helen kien inġust ħafna, ma nafx għala sar dal-biċċa xogħol. Ma nistax nifhem. Mhux suppost sar hekk. Mhux suppost li waqgħu hekk. Minix ma ħossniex komda f'dal-pajjiż dal-mod li trattaw il-Helen. Dan għalija tip ta' dittatur. Nemmen li għandha ssir elezzjoni mill-bidu. Għax qatt ma kienu ġlied hawn ir-raħal. Il-Labor ħafideh dan il-Kunsill wara li għadda vot ta' sfiduċja fis-Sindku Helen Gawci. Vot ibbażat biss fuq allegazzjonijiet u ebda fatti pruvati. Tant li lanqas is-Sindku l-ġdid Maraja Meli ma kienet kapaċi tgħidilna x'sar ħażin mill-amministrazzjoni preċedenti. Fil-Gargur, il-Partit Nazzjonalista kien ġab 62% tal-voti tan-nies u issa il-Partit Laburista b'appoġġ ta' minoranza ta' 38% se jkun qed imexxi dan il-Kunsill Lokali. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu għamilha ċara li jekk il-Gvern irid jirrispetta r-rieda tan-nies għandu immedjatament isejjaħ elezzjoni fil-Gargur biex jara fejn hi r-rieda tal-maġġoranza.